Hemm ħafna nisa u irġiel li għandhom l-aspirazzjoni li għandi jien, dik li nkun ġenitur tajjeb fl-istess waqt li nkun professjonista tajba. Qalet dan il-kandidat tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Miriam Dalli, li sostniet li s-soċjetà trid tgħin lill-ġenituri jilħqu l-aspirazzjoni tagħhom. Miriam Dalli enfasizzat il-ħtieġa li jkun hemm bidla fil-kultura u fil-mentalità biex in-nisa u l-irġiel jirnexxilhom jilħqu l-bilanċ meħtieġ bejn il-ħajja tax-xogħol u dik tal-familja. Hija faħret ukoll inizjattiva ta' childcare b'xejn għal min jaħdem u anke jistudja. Miriam Dalli sostniet li jeħtieġ li nkunu proattivi biex it-tfal ikollhom l-għodda meħtieġa biex jarfu li għandhom il-poter li jiffurmaw il-futur tagħhom. Għaldaqstant it-triq il-qudiem hija dik li jkunu offruti benefiċċji biex il-familji jkunu jistgħu jaħdmu jrabbu l-familja bl-aħjar mod possibbli, temmet tgħid Miriam Dalli fl-istqarrija.